Studenti tal-Lemkas li għamlu kuntatt ma' Net News huma arrabjati u nkwetati fl-istess ħin dan kif issa ġew marfa li mhux qed tittieħed l-attendenza tagħhom jew jekk tittieħed mhux qed tiġi ipproċessata bir-riżultat li mhux qed jirċievu l-istipendju u aktar minn hekk mhux se jkunu qed jieħdu ċertifikati fl-aħħar tas-sena. L-istudenti li tkellmu mal-Kamra tal-Aħbarijiet kienu mill-Community Services tal-Lemkas iżda qalulna l-istudenti fil-fakultajiet kollha l-oħra kienu jinsabu fl-istess sitwazzjoni. Huma spjegaw kif il-lecturers mhumiex jitħallsu fil-ħin u hemm min għandu jieħu saħansitra sa 3,000 euro f'pagi blura. Barra minn hekk l-istess lecturers qed ikollhom problemi biex jingħataw self mill-banek riżultat ta' din is-sitwazzjoni u minħabba it-taħwit li tikollhom fil-payslips tagħhom. Intant l-istudenti huma nkwetati ħafna wkoll minħabba l-fatt li lanqas l-assignments tagħhom mhu qed jiġu korreġuti. Dan ifisser li fl-aħħar tas-sena mhux se jingħataw iċ-ċertifikati b'konsegwenza li ma jkunux jistgħu jiggradwaw. Barra minn hekk dawk l-istudenti li jixtiequ jkomplu l-istudji tagħhom fl-università qed jirriskjaw li jiġu mċaħda miċ-ċans li jagħmlu dan mingħajr iċ-ċertifikati mill-Lemkast. Il-lista ta' diffikultajiet jinkludu l-fatt li l-assignments u xogħol ieħor tal-istudenti mhux qed jiġu korreġuti. L-istudenti mhux qed jirċievu risposti għall-emails li jibagħtu lill-għalliema, l-għalliema mhumiex jikkomunikaw mal-istudenti li fil-ħin tal-lezzjonijiet mhux qed isir verifikar tal-units li attendew għalihom l-istudenti u mhux qed isiru sessjonijiet tas-synoptics. Is-sitwazzjoni qed tinkwita ħafna lill-istudenti l-aktar dawk li jixtiequ jkomplu l-istudji tagħhom fl-università aktar tard din is-sena.